Il-proġett ta' riġenerazzjoni tal-pjazza u tax-xatt tal-Kalkara li ġie inawgurat mill-Prim Ministru Roberta Bela il-ġimgħa li għaddiet intlaqa bl-aħjar mod mir-residenti u persuni li nsertajna jgawdu din iż-żona li ngħataddera mill-isbaħ fil-qalb tal-lokalità mad-dawra tal-Porti Kbir. Dan l-iżvilupp, b'investiment ta' 5.2 miljun euro mill-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, ħoloq spazju ġdid miftuħ permezz ta' żona pedonali ta' 3000 metru kwadru bi promenid mgħammar kif għandu jkun u bosta siġar mħawlin, bandli u spazji għal mistrieħ. It-tlieta filgħodu żbaħna fuq il-post fejn tkellimna ma' residenti u persuni li nsertaw hemmhekk igawdu minn dan il-proġett ieħor għal ġid tal-komunità. Il-koll dwew id-diskors tal-Prim Ministru fl-inawgurazzjoni meta tenna kif din iż-żona qed terġa' tingħata l-ħajja biex titgawda min-nies, b'mod partikolari mir-residenti Kalkariżi. U propju ġejna hawnhekk fix-xatt tal-Kalkara fejn se nkunu din nistaqsu n-nies rigward x'jaħsbu dwar ir-riġenerazzjoni tal-qalba tal-Kalkara. Mhux sabiħa hija ġiet. Proset għal-men għamela, Settu proset ħi. Ifem jina kull-jum ninżel tax niġi nixtri ġifieri, le ħafna ġiet sabiħa kifek. ħafna. Ma nix jungorru xogħol tajjeb. Konna tajjeb u ġie aħjar. Il-pjazza titsabiħa ħafna titsabiħa. Jina ma tantx noħroġ ħanejdlek fej il-bib noqgħodu fil-għaxija, ma sabiħa. Oġbitni. Ħajkonna l-kamra seħdmu, konna kollox u għanna l-kumdi ta' fejn uqodu. Jab ħafna. Sabiħ ħafna uħi. Sabiħ ħafna. Kienet triq tal-karozzi ġi park għal-nies insomma. F'intervista fil-Gazzetta Kulħadd, is-sindku tal-lokalità Wayne Aquilina ukoll spjega l-isfidi li esperjenza dan il-proġett infrastrutturali li minkejja dak kollu li ġie għal wiċċhom illum jinsab gburi li l-Kalkara għandu spazju sikur fejn se jkun qed jitgawda min-nies u mhux mill-karozzi. Saħaq kif f'din il-leġislatura, il-Kunsill Lokali Kalkariż ħadem qatih biex l-anzjani jkollhom aktar spazji miftuħa. Semma kif, minn barra dan il-proġett, għandhom il-ġdien ta' Rinella xi jgawdu anke permezz ta' trasport b'xejn, it-tnedija tal-Pulizija tal-Komunità u l-investimenti fi klinika ġdida u librerija pubblika biex ikunu jistgħu jitgawdew minn kulħadd.